Il-grupp Transparency International li huwa parti minn moviment globali kontra l-korruzzjoni appella mill-ġdid biex il-ħatra ta' Chief of Staff tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola, it-Taljan Alessandro Chiocchetti bħala segretarju il-ġdid tal-Parlament tiġi revokata din id-darba fid-dawl tal-fatt li rriżulta li aktar kmieni din is-sena kellu mill-inqas żewġ laqat mal-awtoritajiet tal-Qatar. I-Transparency International EU kienet jitkellem fid-dawl tal-iskandlu li din il-ġimgħa ried lil Brussell u lill-Ewropa wara li l-Pulizija Belġjana arrestat lil waħda mill-Viċi Presidenti ta' Mezzola, il-Griega Eva Kaili, brabta ma' każ ta' korruzzjoni mill-Qatar. L-avukat ta' Kaili ddikjara li hija kienet qed timplementa pjan USA tal-Unjoni Ewropea u li kienet qed timxi skont l-ordnijiet tal-President Roberta Mezzola. Chiocchetti għandu jibda fil-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Parlament Ewropew mill-ewwel ta' Jannar wara manuvri li saru minn wara l-kwinti bejn it-tmexxija tal-Parlament Ewropew u gruppi politiċi Ewropej biex jilħaqu minflok kandidati li kienu manifestament aktar kwalifikati. Kemm it-Transparency International EU kif ukoll grupp ieħor kontra l-korruzzjoni, The Good Lobby, kienu diġà appellaw biex il-ħatra ta' Chiocchetti bħala Segretarju Ġenerali ma seħħx wara l-iskandlu tal-ftehim li sar wara bibien magħluqa. Wara dak il-ftehim fil-Parlament inħoloq Direttorat Ġenerali ġdid li ħafna jsostnu li ma kienx hemm bżonnu u l-ogħla karigi tiegħu ingħataw lill-mexxejja tal-gruppi politiċi li appoġġjaw il-ħatra ta' Chief of Staff ta' Mezzola f'din l-aktar kariga amministrattiva li għandha seta' f'din l-istituzzjoni Ewropea. F'Lulju, id-direttur ta' Transparency International EU, Michael Van Hulten, iddeskriva l-manuvri li kienu qed isiru fit-tmexxija tal-Parlament Ewropew bħala turija sfaċċata ta' korruzzjoni istituzzjonali li se twassal biss biex tkompli tiġi imminata il-fiduċja taċ-ċittadini Ewropej fil-Parlament Ewropew. Madankollu, il-grupp ilmenta li l-unika azzjoni li ttieħdet kienet li rċieva ittri ostili min-naħa ta' Mezzola li fiha pinġiet il-Chiocchetti bħala l-vittma ta' persekuzzjoni. Transparency International EU qalet li huwa magħruf ukoll li għal xi raġuni Eva Kaili li bħalissa tinsab arrestata dakinhar ma mxietx mal-linja tal-grupp politiku tagħha biex ivvutat favur il-ħatra ta' Chief of Staff ta' Mezzola bħala Segretarju Ġenerali l-ġdid. Il-grupp kontra korruzzjoni qal li fid-dawl tal-iskandlu tal-korruzzjoni ta' bħalissa din l-informazzjoni ġdida dwar Chiocchetti tfisser li l-ħatra tiegħu bħala Segretarju Ġenerali għandha titħassar immedjatament bħala miżura ta' prekawzjoni. Qal ukoll li bħala parti mill-investigazzjoni li qed jagħmlu l-awtoritajiet għandhom jistħarġu l-allegazzjonijiet ta' għerq fid-deċiżjoni li ħal-Buro tal-Parlament Ewropew biex Chiocchetti intgħażel biex ikun is-Segretarju Ġenerali l-ġdid.